Herman Schiavone ntwera l-bib ta' barra mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Ek għalulna nies mitħlasew tal-istamperija, ek kif ħarġet l-aħbar li Herman Schiavone mhux ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss fisem il-Partit Nazzjonalista. Persuna mitħlasew tad-Dar Ċentrali għalilna kif Bernard Grech ma ħallilu l-ebda għażla lil Schiavone. Dan milli jidher Bernard dajjatlu għall-laqa u hemm qallu li se joħroġlu fuq id-distrett tiegħu. Distrett li s-soltu ntellaw biss 2 fuqu. Bażikament qallu li jekk se joħroġ se jkun qed jaħli ħinu. Raġel li jagħmel parti mit-tim ta' Schiavone tkellem ma' News u qalilna kif fil-qofol ta' din il-kruċjata kontra dan id-deputat hemm logħba tad-deputati tal-establishment nazzjonalista. Dan l-abuħ hux. Spiċċa tkellem sinċerità dwar dak li kienu qed jaħdmu kontra l-kap u bela kollox hu. Dan b'referenza d-dikjarazzjonijiet li għamel Schiavone nnifsu, fejn Moa News kien ammetta li l-fatt li risqa elezzjoni jagħmilha diffiċli li l-partit ineħħi lil Bernard Grech issa wara s-surveys ħżiena li kellu. Il-ċirkustanzi ta' dakinhar għallum huma qatt ma jkunu l-istess. Inbidel hawnhekk inbidel iż-żmien fil-leġislatura. If anything goes. Din id-dikjarazzjoni ġabet rabja kemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iżda wkoll mill-establishment nazzjonalista li ħass li Schiavone kixiflu l-karti dwar il-pjanijiet li għandu għal Bernard Grech. Din mhux l-ewwel darba li lil Schiavone il-Partit Nazzjonalista urih il-bib ta' barra, hekk kif lura qabel l-elezzjoni tal-2013 l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kien waqfu milli jikkandida ruħu wara allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu brabta ma' ittra anonima. Jiena qiegħed kont fil-politika biex inservi u inservi lin-nies permezz tal-partit. Il-partit illum għalli illi m'għandux bżonn is-servizz tiegħi, kieku inti ma tweġġax mhux kulħadd taddemmu l-għamlu. Alex Schiavone ser ikun ikkontesta l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista għal darba waħda biss minkejja l-uġieħ li għaddeħ minnu l-istess Partit Nazzjonalista.